wasalt qalbi ċipress għan faċi infinita kollu lapidi u irħama u jien forma teremita infittex il-ġebla fejtemmi qed jistenna inta f'qijat il-ġenna xorta nġiblek lanterna xorta nixel xema ħalli ma tħossokx waħdek nitkellem bejn ruħi fil-waqt miegħek nitħaddet aw qiegħed preżenti aw qiegħed aw barra nitkellem bħal melodija li toħroġ mill-kitarra mill-qalbi sellimlek niftakar kif rabbejtni jien missieri u demmi kont eżempju li paxxejtni qed nara r-ritratt imwakkal mal-irħama meta tlifna t-tama f'għajna nittamaw flama imbagħad ħallejtna issa riqet raqdet erna qiegħed ħdej il-ħalli u qatt muħat intem qatt kelli 14-il sena niftakar qisu llum tajnik l-aħħar tislima ħallejtna kullu nur aw ġejt ħdej il-lapida li tfakkarni fik aw ġejt ħdej il-lapida jien dejjem hemm bik aw ġejt taħt il-lapida int qiegħed hemm aw ġejt taħt il-lapida hemm għandek il-kien taħt dan iċ-ċipress taħt dik il-lapida int dejjem tistenna u jiena qiegħed aw missier ġejtaw bir-rispetti nixxellek dix-xemma biex nuri li preżenti bis-saħħa tiegħek u tommi sirt ir-raġel tissa niddedikalek di diska folja l-emozzjoni mista qiegħed f'dar frisk fix-xahar ta' Novembru tajtek l-aħħar tislima fix-xahar ta' Settembru jasal Deċembru int mhux magħna fuq il-mejda qabel kien hemm kapsot issommilna idejna il-fotokopja tiegħek kien dak li rrid ninsir li qatt ma nkun il-sir u ġol mewġ kbir il-dir kull problema li jkolli miegħek niftaħ qalbi taħt dan iċ-ċipress int biss tisma' talbi tisma' l-erba' rwiefen li magħhom jaħbad wiċċi jissir tafhom int u ħadd ma jkollu ndiċċi konna dejjem flimkien il-missieru liben imbagħad baħħar bħal ġifen meta rajtek tindifen kull min jarani jixxabbaħni ma' missieri xuta meta kont ħaj bħal dak lenet fid-dwieli aw ġejt ħdej il-lapida li tfakkarni fik aw ġejt ħdej il-lapida jien dejjem hemm bik aw ġejt taħt il-lapida int qiegħed hemm aw ġejt taħt il-lapida hemm għandek il-kien taħt dan iċ-ċipress taħt dik il-lapida int dejjem tistenna u jiena qiegħed aw missier ġejtaw bir-rispetti nixxellek dix-xemma biex nuri li preżenti skont it-sokk il-vera inġibni fid-dinja int għalija id-dija bis-saħħa tiegħek nirpilja nerġa' inqum għax għallimni nikkumbatti u nkompli għaddej u naċċetta dawk il-fatti tal-ħajja li tiffaċċja qatt ma jibqu ġejjin il-problemi jiġu il-problemi għaddejjin meta nkun qiegħed hawn nimmaġinnak hawn barra il-passat nibda narra u fl-istess kien jitfarrak l-eżempju tiegħi tibqa' int għalija l-mudell tkun miegħi bħal xidell u ġo qalbi fl-intern int semmejtni derin u mok semmitek ġużi jien semmejt lili nnifsi b'isem ieħor il-ġi bl-ebda disrispetti is-sandi l-ħajja tiegħi kull fejn insib ħajt ejjaw u wibqgħu miegħi ġo dar ġnien sieket niġi jew niltaqa' miegħek int qiegħed fis-sema hawnhekk hawn it-tifel tiegħek